Ser inkomplu nassessjaw jekk insibu li jkun hemm periklu nagħmlu x-xogħlijiet meħtieġa. Hekk saħaq magħna Grema Tart, id-deputat direttur tas-CPD, fejn kompla jispjega l-proċess li bih għaddejja l-ħidma sabiex tinħatt il-kumplament tal-binja f'Paċeville li l-erba' li għadda spiċċa tiġġarfet. Grema Tart spjega li issa twaqqih jidher li hu kważi lest, madankollu kompla jgħid li bħala awtoritajiet flimkien mal-BCA ser ikomplu jassessjaw is-sitwazzjoni u jekk isibu xi periklu ser ikunu qegħdin jiskattaw b'xogħlijiet oħra sabiex jassiguraw li l-akwata tkun tista' terġa' tibda topera mingħajr perikli. Control demolition, waqajna żewġ solari u ġejna mal-binja ta' neighboring ħaspeċi mingħajr ma waqgħet il-binja ġifieri żarmajnija. Bħala control demolition qed naħsbu li finalizzajna. Ovvjament issa qed isir assessment, ġa dħalna assessment fin-neighboring u għada u ħankomplu sejrin nassessjaw il-binijiet tal-madwar u hemmhekk jekk ikun hemm bżonn xi xogħlijiet oħra inkomplu nagħmlu xogħlijiet tagħna. Però bħalissa li qed isir qed nagħlqu s-sajt anke partijiet it-toroq ġibna l-konkos biex nagħmlu pavimentar biex niftħuha għall-pubbliku peress li huwa il-kummerċ u jkun hawn kwantità ta' turisti. Qed naraw li ħatkun sikura għan-nies tal-lokal u għan-negozji. Intant wara l-inċident tal-erba' filgħaxija f'din l-akwata kien hemm ukoll perikli ta' tniġġis tal-arja mit-trabijiet b'konsegwenza tal-istess tiġrif u minħabba f'hekk sabiex tiġi kontrollata s-sitwazzjoni Grema Tart spjegalna li ntuża l-ilma. Infatti l-ilma ġej minn riservwar li hemm fl-istess akwata. Id-deputat direttur tas-CPD saħaq li issa qed isir ukoll xogħol ta' pavimentar madwar il-binja sabiex it-toroq li preżentament jinsabu magħluqa jerġgħu jinfetħu mill-ġdid tal-pubbliku, dan anke sabiex jiġu minimizzati riskji ta' inċidenti oħra fl-istess żona. Hawnhekk hawn ħafna residenti madwar meta bdejna nżammaw waqgħu kien hawn ħafna dust emissions u nkollu nitfgħu l-ilma ħalli mal-ewwel ma jkun hemmx dust emission il-negozji u r-residenti l-oħra. Bħala ilma bdejna nġibu kanna hydrant 150 metru l-isfel, bdejna nitfuh ġo reservwar ta' Porto Maso u mill-Porto Maso bdejna nqabdu mal-monitors tagħna u l-fire engines. Intant wara sitwazzjoni preokkupanti f'Paċeville matul l-aħħar jiem, il-BCA kienet talbet l-għajnuna tas-CPD sabiex jiskatta l-proċess ta' controlled demolition, proċess li jidher li qed jitlesta wara jiem sħaħ ta' operazzjoni delikata.